Il-lejla tajba. Illum kif tafu hija l-ġurnata tas-silenzju u allura huwa kontra l-liġi li niddiskutu affarijiet suġġetti li għandhom konnotazzjonijiet politiċi. U allura iddeċidejna bħala Xarabank illi ma niddiskutux illum il-qtil brutali ta' raġel mill-Ivory Coast Lassine illi ġara fil-ġimgħat li għaddew. Inwedukom li se nkomplu nsegwu l-istorja tal-Lassine u niddiskutuha fil-rimiti tal-liġi meta jkun il-waqt. Sa dan it-tant illum il-programm huwa differenti, diskussjoni taħraq fuq l-internet, il-Facebook, l-Instagram, il-ferħ. Ħansaqsik dil-mistoqsija qabel l-introduċi Penny li kulurita għall-aħħar. Kemm taħseb li inti ferħan mill-1 sa 10? Aħseb fuq għax il-dawn se nistaqsilhom kollha, mhux kollha jaqblu bejniethom. Il-flus jagħmluk kuntent, aktar kemm ikollok flus aktar aħjar, u min m'għandux flus kuntent aktar. Da kollu se narawh issa meta tibda d-diskussjoni. U ħanibda mill-ewwel nintroduċi il-Penny li għandna magħna. Għandi bżonn il-karta qudiemi għaliex ħanintroduċhom daqsxejn mod ikkulurit. L-ewwel mistiedna fuq YouTube kuljum mingħajr ħafna fass, top ħafna l-burgers ta' oħta blaħas. Sinjuri, Charlene. Tafuha minn fuq YouTube. Grazzi ħafna, Charlene, grazzi ħafna. L-ewwel mistiedna dik kienet. It-tieni. Tħobb tippoża u tilbes ir-roża, tippostja ritratti tgħid kemm u filgħodu tqum tiġri mar-raġel jimbotta lit-tifla ġol prem. Sinjuri, Graziel. Oġbitek? Domna naħsbu fuqha. Il-mistieden li jmissu ġuvni d-darba għadu żejr mimli enerġija għal-medja l-aqwa wieħed bil-lejl jista' jibqa' dej imma filgħodu jibqa' riqiet. Iqum ma jara xart, in-nas jibqa' jgħix ġo fih u biex jgħidlek kollox iva dak il-ħin trid tistaqsih. Aċċetta mill-ewwel meta ċempilnielu u twilet eżatt 23 sena ilu. Sinjuri Andrew Borġ Carbon. Għandu l-birthday illum. Happy birthday. Grazzi tal-li ġenu. Sinjuri, dinija Stephanie Abud u llum ġabet il-xaħat magħha. Sinjuri, Gabriel, it-tifel tagħha. Grazzi ħafna tal-li ġenu. Grazzi ħafna. Il-mistieden li jmiss. M'għandux ħajta fil-sienu. Jiġġielet mhux biċċajt. Kull nhar ta' sibt filgħodu ikollu xi jgħid. Jgħallem l-università u dal-aħħar laħaq professur. U wara kompla javvanza u f'Xarabank kien preżentatur. Sinjuri, Andrew Azzopardi. Malajr, għax fadal l-aħħar mistiedna. Inti kemm ilu ġimgħat dan? Ftit ġimgħat ilu? Jekk nistgħu naraw ritratt kont qed tippreżentah il-programm. Ejja, għandi ftit nostalġija ngħid il-verità. Tippreferi hekk jew tippreżentah? Nippreferi hekk imma ħadd gost ħafna nippreżentah. Kellmuk in-nies wara? Il-bieraħ stess kienu qed jgħiduli. Sal-bieraħ? Il-bieraħ ġie jiġbor il-flus għall-festa ta' San Filip, ġuvnot li jiġi bi-statwa fuq prem ibijaw jiġbru l-flus għal ta' San Filip għall-istatwa San Filip u kif tajtu l-flus għall-biljet għalli Andrew li preżenta Xarabank. Illistrina! Grazzi ħafna Andrew dakinhar ħadna gost ħafna naħdmu miegħek. L-aħħar mistiedna, kull filgħodu tqum tiġri torqod tard fil-għaxija u l-aktar ħaġa li tbeżżaħħa ili tirbaħ il-lotterija. Jew li l-mobile tispiċċalu l-batterija. U jekk inti mhux arus u ma jagħmlux bik il-flus, hemm ċans li toġobha. Basta tkun ftit gustus. Sinjuri, Marilena. Di l-aħħar mistiedna u ma nafx hekk ġietx imma ħanipprova ngħidha xorta. Trid taqqat lid-dinja Kristjaneżmu mal-Iżlam ħarġet fuq il-palk u rridu ngħidlu li l-Xarabank għamlitlu reklam. Qed nitkellem talbitna miljun u għednilu għarrajt noqogħdu b7 penny m'hemmx għalfejn itmin wieħed. Mela, rrid nibda daqsxejn b'Charlene. Grazzi ħafna Charlene illi ġejt. Charlene għal min ma jafix
tagħmel dawn il-videos daqsxejn eċċentriċi sewwa nista' ngħidilhom hekk. Għandek karattru partikolari. Tagħmel affarijiet on kamera li mhux kulħadd jiffilmjhom. Ħanaraw b'wieħed ieħor għal min ma jafx x'tagħmel Charlie. Come back to my channel jien qed nitkellem bil-Malti. Ħaniklu daw wara kif taraw għandna affarijiet tradizzjonali, għandna pizza, pastizzi u assata, ħaniklu dawn il-firella fil-waqt li nitkellmu fuq Nicki Minaj u Cardi B. Il-feud li kellhom da Fuq kollox in ġenerali x'taqdaw jarok. Ma paċenzja. Cool hi. Ċa. Jien fl-opinjoni tiegħi naħseb li ġara u Nicki Minaj għalet ħaġa minn taħt l-sil. Naħseb Cardi semata u minn flok ignorata. Ma jlok xajtila, għaletila, u xajjajt mor U Cardi B paxxieta. Kien għaskot nagħti kasa. Mela inti l-estew tkun tikol. Kopli nikol. Le naħlihom. Mhux insaħnuhom aktar tard. Sbieħ. Are you done? Għawija. So, il-pizza? Love, the burger, ġibix imbaraz ġifija. ċiġifiri ma tiċ imbarazz? Marċ salads ġifija. Ma tiċ. Lim wahda trit inti. Neħħieħ il-salad. ġib karozza. ġibli crispy chicken. Eja, u bat il-salad neħħieħ int. Next hija Kim Kardashian libset outfit vera kontroversjali u vera intom qed tarawha hawnhekk li la damet. Tgħidlix li dik li nofsar wiena taf ġeħ il-bambi. Hija dik. Oh, Madonna tal-ħajja. Ma nistax nifhem din il-libsa Dika x'inhu l-iskop tagħha. L-iskop tagħha huwa li Kanye qed ilibisha hekk. Wis probabbli biex in-nies jaraw lila flok lilu. I mean, Iqa Fiorella. I mean tal-mistija. Dik mhijiex libsa, dik hija ċarruta men mqatta. Men il-bisi ma jkunux hekk libsa. Ejdu la naqra l-ommi. Għax il-sara serafa bil-forsi tgħidilha Sandra. Imma dak għax kellha ħabiba tiegħi l-iskola. Sandra. Jisimha Hans. U ħarqitni u fuq il-mot. Abżutom li għetta dik mus Sandra għetta jien, għetta dik Sara jisima mus Sandra. U ħadet għalija xattila ignoranta. Għetta tqoċta jien ignoranta x'naqta għalek. Charlie, x'ta parsi toqgħod tagħmel u ġi toqgħod tiekol quddiem il-kamera Le, hekk? le, mux ta' parsi, ta' vera nkwa qed Le, all right, għalfejn tagħmilhom. Għax di jarawhom eluf ta' niesu. Mux hekk. Jo- Le, Per fer. eżempju 20,000 ruħ hekk. Jaraw tiekol platt pron saw jew x'inhu, gambli. Fimni, bħalissa din hija trend. Bħalissa. Dawn il-video. Joqogħdu jieklu. Iwa. Nies jieklu, jiffilmjaw lilhom infushom jieklu. Somehow, they find it entertaining. Somehow. Kif Stefani malaj? Tlek ili nifollowja dik il-trend. Imma għalfejn tagħmilhom inti? Jien propjament mhux hekk bdejt, propjament. Niklu flimkien ġew wara ħafna żmien. Jien bdejt l-ewwel bdejt bil-makeup looks u ma bdewx ħadd ma beda jarani. U mbagħad tfajt bdejt bil-vlogs, tfajt dak il-vlog tas-Serid. Dak kien l-ewwel wieħed li spara jisu ta' Iva, dak. Wara dak qed li ħajtek inbidlet. Iva, wara dak, hekk. Nbidlet ħajti, għax mbagħad minn pereżempju jgħid dik, jibdu jixxerjaw il-videos u hekk u dejjem tikber mbagħad. U ġili inti wkoll tpoġġi bil-qiegħda u tiftaħ video ta' YouTube u toqgħod tiekol miegħu qed li. Iva, X'kif? Per eżempju, ma jkun hemm ħadd dar u ngħidu iwa ħaniekol. L-iktar l-għamilha meta nikol il-junk food imma, fun foods, mhux tipo affarijiet Sewa. sempliċi.
Jow, ġiri per eżempju nkun qiegħda fuq dieta u ma nistax niekol u ngħid l-ostra kemm għandi ftit ġelati u kemm għandi ftit burger biċ-chips, qed noqgħod nara dik tiekol. Jiġifieri minflok ma tiklu inti tidħol YouTube. Toqgħod tiftaħ Għaw xaħat jamela minn kolli kollu ftit ċaħġa. Xinu? Vera ma taħdimx minn għagiku, għaxek nara video ta' ċaħti kol burger, naqbad dak il-ħin stess u mur nishtri burger. Aktar għabdek laftit, suppost. Nibda ngerem il-laptop. Għibra għallek iku jibda jgerem il-laptop. Le, ma tamilx bija jena. Ma tamilx bi, ġiviri tistieħ tara. Xej ma jagħmel bija, hekk, minix addictivek għal l-affarijiet laqas xejn. Jiena kieku ma nux ma naħiex tagħmel sens għax inti għandek titfa' fuq video. Is-ser li dirit inneħħieħ. Fis-sens, mhuwiex naħseb messaġġ dasek li rridu ngħaddu. Charlene, tħossi li jista' jkun qed tagħti eżempju ħażin lin-nies b'dawn il-videos tikol il-pastizzi pereżempju. X'inhuwa Tagħmilha by choice. Tikol il-pastizzi jekk tit, ma ħsibx jekk x'ħadd imur jaqbes ħadd mur taqbes bħalu. Naħseb qed inkunu ftit patronizzanti ta' ġifieri naħseb in-nies fil-waqt li jiena dal-videos il-videos ma tantx nara xi gost fihom jien ġifieri bir-rispett kollu. Però jekk jien naħseb sta l-individu kemm ikun kapaċi illi jiġġestixxi il-messaġġ li jara. Il-focus tagħna għandu jkun kif jiena nimmanage dak li qed nara. Issa, tridx tagħmilhom rasa l-isfel saqajja l fuq, sabtu ħer, ġifieri għażla Lilek mhux ħadaffettwa. Ġifieri jiżrod naħseb il-ħin kollu ħadd ieħor x'ser jara u jekk hu se taffettwaħu, jekk hu se jkun irid il-pronż u ma jsibhomx u jibda jħabbat rashom għall-ħajt. Ġifieri hija għamlet għażla ma tagħmel xejn ħażin fil-fema. Pereżempju f'dak il-video naħseb wasalna l-konklużjoni korretta u tajba li l-pastizz għandu tom aħjar mis-selid. Hekk jew le. U vera, mhux vera, forsi. Imma dak tajjeb, ġifieri tajjeb. Il-punt, Imma mhuwiex vera, dik il-konklużjoni, dik mhijiex vera dik il-konklużjoni. Li xiex. Jiġifieri Fil-verità. imma li għaliex għandek taħseb li l-pastizz huwa aħjar mis-selid. Skun il-pastizz aħjar mis-selid. Jekk għalija, eżatt, jekk għalija l-pastizz aħjar mis-selid. Hija suġġetti. Imma Inti influencer, ġifieri qed tinfluenzhom Jien in-nies. minix influencer lanqas. Għalfejn? Għax influencer ibih, jien ma qed inbeħ xejn. Għalek użajt li, għalek għat li U inti ma tridx tbieħ ġifieri. Ma tridx tieħu flus. Le, Jekk niġi ngħidlek, jekk ngħidu għandi ħanut tal-ilbisi u ngħidlek għandi libsa ta' 10,000 euro Le. biex tirreklama ili. Inti jilek bxejn 10,000 euro. no. Ma toħodiex. No. Għalfejn? L-ewwel nies l-udjenza tiegħi ħafna minnhom għadhom żgħar u ħafna minnhom ma jaffordjawx. Dik waqqas jien ma naffordja jekk niġu f'dan. U jien Imma senti jilek m'għandekx għalfejn tixtrija. Le, all right. Laqsek it-tieni 10,000 Ġi tħossi flus tkun ma tagħmel noħodhom. ħsara. Le, jien personali ma jmorrux mal-prinċipji tiegħi. Jiena personali nemmen illi biex inti tħossok pulit jew pulita, whatever, m'għandekx għalfejn fuq 10,000 libsa, 500 libsa, whatever, ikemmi. Issa, però minix qed ngħid illi min jixtrihom qed jagħmel ħażin. Lanqas xejn. Din hija xi ħaġa ġast x'nemmen jien, però fil-frik kulħadd jagħmel li jrid. Ok, ma ġembek hawn Graziel li hija influencer u l-affarijiet li u x'influencer inti Graziel. U l-affarijiet li tirreklam inti fuq l-Instagram tiegħek ma jiswewx 10 euro. Mhux hekk? Ivarjaw, insomma, ivarjaw. Mela, ħa naraw dil-klip. Anke għaliex Graziel hija persuna li mhix ħintqum sa x'ħin torqod, tkun taf kollox x'ili tagħmel. Kollox, jiġifieri ara sew di Stephanie, jiġifieri x'ħintqum tkun taf, xi ħadet shower tkun taf. Kollox. Dil-klip li se nuru ħadnija minn tal-lum biss u kellna nieħdu xi terz biss mill-affarijiet li tefet. Arawa. Good morning, guys. Let's rock this day. Woo! Vamos a darle despacito, pa' que te suelte, poco a poquito, porque pa' vacilar no hay que salir de Puerto Rico. What I found was a couple of really nice emails from two top fashion designers, one to go to Miami Fashion Week and one to go to Milan Fashion Week open parties and shows that they're organizing. When I receive these emails, I feel so proud and at the same time disappointed because sometimes local people appreciate your work less. But I really wanted to send this message out and encourage people who sometimes feel like they want to give up or they don't feel appreciated. You are appreciated. You just need one person or two to observe you and put you in your light like you deserve. Innocent say I keep
que no fuma, pero si yo prendo. Fallarle le trigo, a ver si como ronca se venía la abusadora. Fantasía y yo sin pensarlo, baby, te lo hacía. Yo te doy lo que tú en la soledad, se castiga sin piedad, tú te vienes y te vas. Dak ftit ħafna affarijiet u ħafna biex niftehom ħafna l-bisis biħa volej ma nifhimx imma. Le dak ta' terz ta' ġurnata, ġifieri dak ta' xi nofsinhar ġurnata tagħmel l-exercise li tagħmel, ġifieri. Ġifieri ma nafx. Jien għandi xirina bħala influencer. Ma nagħmel dak kol. Jien għażilt li nqatta li naqsam ħajti ma' kulħadd. Biex nori kif x'jaħdem għalija. Biex taqla l-flus. Le, mhux dejjem, le, għamax il-flus ma tammur niġri, per eżempju. Jina, per eżempju, niġri fil-ħodu, għax l-exercise huwa tajjeb għalija, huwa tajjeb li jgħinek iż-żom fit, iż-żom b'saħtek, iż-żom happy. Jiddependi meta tajt, jekk ma taqlax flus meta tmur tiġri, ma marriċ nkun vera negattiv, imma fis-sens jekk inti qed jarawk l-argument 2000 ruħ tiġri. Ovvjament kieku jien għandi kumpanija tal-sportswear, ħanniġi fuq jekk ngħidlek isma'. Ġviri, naħdmu ta' let's advertise, ġviri, namluwa. Ma jien naħseb li fil-verita, ma nafx ġviri fil-sens il-main objective tal-influencing huwa to earn money. Otherwise, no. Is it your full-time job? Mine, almost, but my full-time, my full-time job, jina għallan il-flus, għallan reslex, kifu. Le, l-objective tijaj. Inti li qed tagħmilha biex taqla l-flus. Ovvjament, nħobna la flus. Ħażin, jekk nagħmlu l-flus, nagħmlu reklamari, nagħmlu flimkien, ġifieri. Però forsi għax ma jgħidux li jkun qed jaqilgħu għal dak l-oġġett li qed jippromovu qed tgħid inti Idejjaqni dak għax ma jurux li huma sponsor. Irid ikun hemm mix. Ma jurux. Jiena nqatta ħajti. Inti toħroġ tiġri li b'ta' papoċ, pereżempju. Jiena noħroġ fil-għodi ma għax flus biex nuri. Min huwa follower tiegħi ilu jsegwini 3-4 snin. Ġifieri rani minn Luna ila inna niġru ħna 5 snin kull fil-ħodu. Imma ma tkunx Jiena l-eżempju li qed nagħti huwa li jiena konsistenti li lifestyle blogger jiena, ġifieri jiena qed nixxerja nissar ħbieb online, ġifieri good morning, ġifieri tibda minn fil-ħodu u biex nuri li minn fil-ħodu jiena normali, nqum bla make-up, nqum naturali, ħalli nagħti eżempju speċjalment lil ħafna teenagers żgħar li jaħsbu li aħna nqumu pinna minn fil-ħodu. Le, aħna nkunu umu mafġin bla make-up u kif taran jina norriħ dak, ċifri minix falsa, jina vera, waħda minn ftit li jina vera. U għat, per esempio, norrijom fej mort xoli, whatever, u kullum differenti. Inti matriċi li Stefani tagħmel bħalek meta tara l-stories tiegħek, per eżempju. Hija xenta, per esempio, lila nirrispettaw. Imma tgħix kemm tieħu gost, per eżempju, tgħix kemm tieħu gost meta jibatulek inni jgħidulek bdejt nagħmel bħalek, bdejt niġri bħalek. Jiena ħafna nies jiġu fuq jgħidu li ninspirhom. Isma' ħoj, Inti titħajjar Stefani. Jintex kemm niġri ta' bl-immaġinazzjoni. Le, jew inkella bl-istess mod tista' tgħid li bħalma jitara burger meta tkun xi setgħu burger fuq YouTube, jiena jkolli bżonn imur niġri nara lilek tiġri u ngħidu jessa m'għandi bżonn imur niġri għax rajt Jiena dejjem nagħti messaġġ, pereżempju, jiena nikol kollox, nikol il-burgers, nikol il-chips, però nagħmel eżerċizzju. Jiena l-element ta' u l-ħajja tiegħi mhuwiex fuq da biss. Għandi ħafna, naħdem ħafna, għandi business tiegħi. Ma xi dejjek, Endru, xi dejjek, spjega ruhek għax għadek ma spjegalx ruhek. Jiena ma nistax nifhem xi tidejjek. Issa forsi l-kelma le kollox għalbek, ma forsi l-kelma ħażina. Ġifieri forsi sempliċement li aħna qed insejħu lil nfusna influencers and it's mux sew li tinsejħuna li nfusna influencers. Għax jekk aħna influencers, mela aħna xogħolna huwa li ninfluenzaw in-nies. Issa jekk qed ninfluenzaw in-nies noqogħdu attenti. Fejn ħanaslu billi ninfluenzaw in-nies. Għax jekk hemm barra hemm nies li qed jikbru għadhom żgħar u qed jilħqu l-aspirazzjonijiet tagħhom. Abbażi ta' x'qed jaraw fuq il-medja soċjali li ħafna minnhom b'rispett kollu huma unattainable ma tistax tilħaqhom. Għax jekk ikollok job normali, jekk inti tkun teacher, unless you're a social media influencer, ma jistax ikollok libsa tiswa 10,000 sakemm ma tkunx miż-żewġa xi prinċep. Il-libsa, sissa jiena ma nsibx. Il-libsa li kelli li dejjem forsi tara minnhom dejjem konu ġo restaurants, għax ovvjament dawn xogħolhom li huwa tajjeb, imma let's call them advertiser. Xogħolhom huwa li reklama. Hija forma ta' advertising. Ma tajt inti stess. Jiena qed nikrea opportunità li jiġu approach għal in-nies u why not? Jekk jiena nħobb niekol ċertu ikel. Well, it's good. U mur hemm u jgħid nisma'
għamil li ritrattu semmini. Why not? Jekk hija ħajti naturali. Jiena qatt ma nirreklama affarijiet li ma jiġbunix li ma jaqblux miegħi. Proset, grantit u. Fridiki, imma li qed jgħidlek u jiena li qed u jien li qed ngħidu li il-mod li qed ninfluwenzaw. Fimt, jiena li hija social media influencers huma advertisers. Bażikament bħal meta tara reklam ta' Ronaldo, qed jagħmellek qed jirreklamallek slipper ġdid, isma' x-xutja għax qed nagħmlu Ronaldo, inti ħataħseb subconsciousment li jekk il-prodott ma jkunx jogħġbok tirreklamah xorta. Le, inti għandek daqsxejn ta' storja Marilena fuq għadin. Mela l-istorja Saqsi eżatt kif dak kien krim illi għandek tużaħ meta inti tajja, saqajk jajjew ħabba ġiri, ħabba training, ħabba xikun, u jiena kif rixt mix-xawer u qed napplika. Tawulek biex tapplika. Tawuli, ovvjament, użaħ mar u reklama. U użajtu wara li applikajtu wara li ħriġt mix-xawer u applikajtu b'mod naqra għala salvaġġa. U għamel xogħol u ħafna aktar mill-li U ġismek ma ħax pjaċir bih. Le, ma għaxxejn. U bad meta l-persuna li tatuli, imsokka li nġi nidħol fix-xawer xkont ħani ġenner. Beda jaħarqek ħafna ma ġifieri. Ħafna. Il-persuna li taqalt li rajt kif mort, mettirix li mort tajjeb, ittira l-verità. Tiris mettila għodu attenti, għamlu, make sure li tgħidu isma' dan irid jiġi użat bil-mod u tkun li. Imma reklamajtu mbagħad dak il-punt. Le, ma reklamajtu. Ma reklamajtux, ma reklamatux. Imma id-differenza hi, eżempju, jiena bir-rispett. Le, ma ħaġ video tiegħi nagħmlu. Kieku il-video jew il-chat kienu ikun li jien użajtu. Għax ħafna minn daw il-vloggers, social media influencers, per eżempju, jidilku krim ma sajja, jiddu l-video, hi guys, Le, u dak hu l-punt tiegħi. U nagħmlu krim ma sajja, u bat wara ġifieri x'tagħmel tajdu l-om u bat ġifieri. Għax hekk qed ninfluwenzawhom b'mod tajjeb, ninfluwenzawhom b'mod ħażin. Jekk ma jaħdimx. Jekk ma jaħdimx ngħidulhom li ma jaħdimx ubbat. Mhux għax ta' ċara. Però biex ngħidu kollox ma ħadimx għax jien applikajtu ħażin. Ġifieri biex ngħidu kollox. Imma jiena fil-każ tiegħi jiena żgur minix it-tip ġifieri jekk taraw forsi l-istories tiegħi minix xi waħda li minn dun sa xi norqod anqas xejn. U jiena differenti ħafna li jiena ma nimmaġinanix bir-rispett kollu nieħu video tiegħi nnifsi niekol dak li jkun xjala bibu kif nikol jiena. Ma nafx x'inhu l-fass għax kollha kemm intkom jiskom tużaw ħafna l-Instagram. Ġifieri, issa waħda turi l-oħra turina tagħmel il-jogging fil-5 ta' filgħodu, l-oħra turina. Ma nix ngħidu li ma nużaw. Ħodu pjaċir għamluha, jekk qegħdin hemmhekk. Żommu f'mokhom li qed tirawkom ħansaqsik xi ħaġa. Tija ftit ċans li xali ħatamel argument, Charlie, x'inhu l-argument? Ipokrezija. Ħanajdlek, l-ewwel nisa aħna naħseb Marilena tampari naħseb. 27 sena ġdi. Imma x'inhi l-ipokrezija, Charlie? Għaliex aħna ġej mill-istess ġenerazzjoni. Kollha għandna Instagram, kollha nużaw. Imma karattri differenti. U iwa mid-darba web, imma inti wkoll Inti, per esempio, kompli. l-argument. Jiena qatt ma promone. Għalfejn ipokrezija mhux qed nifhem. Għaliex kulħadd juża Instagram qed irreklama wkoll. Ġifieri ma stenna. Jekk niġu f'dan, jiena għandi dritt ngħid hekk għax qatt ma rreklamajt xejn. Jiena qas jien influencer, jiena vlogger, jien ġast niddokumenta ħajti u dejjem nikkrea kontenut ġdid. U jien naħseb li għandha element ta' ġenerożità. Ukoll l-edituri il-ħajja tagħha hija xi ħaġa sabiħa li qed turi. Andrew biex nagħmlu ċara l-affarijiet li aħna nitfgħu on social media ma jkunux kollha sponsored jew bil-flus, taġbi nassiguraka. Nifolwa fa' qasira, meta niġu lura, se nidħlu daqsxejn fuq din l-istatistika li għamlu il-fakultà, Andrew. Iva. Il-fakultà tiegħek li fija sibtu illi ejdinna bewet ieħor ma. Li 44% tal-poplu minn 11 sena sa dak li ngħidulu very old, ġifieri anzjani ta' kbira ħafna, ibatu s-solitudni. Ġifieri qed nitkellmu fuq 186,000 ruħ f'Malta. Mela, ħaniġu lura u nitkellmu aktar fuqha. U ħansaqsikom ukoll meta niġu lura, jista' jkun li għax iħossuhom waħedhom joqogħdu jaraw lilkom ikunu jridu jħossuhom aħjar u l-flus jagħmluk aktar kuntent, xi trid tagħmel biex tkun aktar kuntent u biex ma tħossokx waħdek. U mill-wan sa' kemm tħossukom waħedkom intom. Da kollu ħafna aktar minn ftit ieħor.